Il-Gvern se investi mal-5 miljun euro sabiex jgħin madwar 4,000 persuna u familji li qegħdin jgħixu f'postijiet tal-kera u għandhom tħul baxx. Kif imwiegħed fil-baġit tal din is-sena, l-Gvern daħħal fis-seħħ benefiċċju ġdid fuq il-kera li se jirrifletti aktar il-prezzijiet tal-kirjiet. Il-benefiċċju se jieħu post is-sussidju li kien jingħata mill-Awtorità tad-Djar u li ma jirriflettix il-prezzijiet reali tal-kera. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna u s-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes intqal kif b'dan il-benefiċċju il-Gvern se jgħin l-aktar lil dawk il-persuni b'każijiet ġenwini. Il-benefiċċju se jinħadem mhux biss fuq dħul tal-applikant iżda wkoll fuq l-ammont ta' kera mħallsa. L-Awtorità tad-Djar se tiddetermina l-ammont ta' benefiċċju li se jingħata fuq bażi individwali u dawk kollha li ġat jirċievu s-sussidju se jirċievu l-benefiċċju l-ġdid mingħajr il-bżonn ta' applikazzjonijiet ġodda. Persuna waħedha li qabel se tieħu massimu ta' 1,600 euro fis-sena issa tista' tieħu massimu ta' 3,600 euro. Żewġ adulti mingħajr tfal li qabel setgħu jieħdu massimu ta' 1,900 euro fis-sena issa jistgħu jibbenefikaw sa 3,600 euro. Koppji bit-tfal u ġenitur wieħed b'wiltu wieħed ukoll raw żieda ta' bejn 2,800 euro u 3,000 euro fuq dak li kienu jieħdu qabel. Il-benefiċċju l-ġdid se jalloka 125 euro addizzjonali fis-sena lil familji li jkollhom xi membru li jkun ibati minn xi diżabilità u 125 euro addizzjonali fis-sena lil familji li jkunu aktar minn 5 membri. Familji li jkollhom jgħixu magħhom tfal foster se jingħataw 300 euro addizzjonali fis-sena. Is-Segretarju Parlamentari Rodri Galdes qal li dan huwa benefiċċju soċjali ġdid li daħħal il-Gvern biex jgħin tassew lil familji jgħixu aħjar. Dan il-benefiċċju soċjali ħajinħadem bħal servizzi soċjali l-oħrajn fejn jiġi kalkulat l-ammont ta' nies fil-familja, l-appartamenti, il-kirjiet li qegħdin jiġu stabbiliti skont il-kontratt li jkun hemm u fl-istess ħin mbagħad jinħadem l-ammont li juntitolat għalihom l-inkwilin li jkun qed jgħix fil-kera. Dan huwa benefiċċju soċjali fejn nibnu struttura li tista' tibqa' fis-seħħ imma tiġi emendata matul iż-żmien. Min-naħa tiegħu il-Ministru Edward Cicluna qal li dan il-benefiċċju huwa għajnuna oħra għal familji bit-dħul baxx, filwaqt li qal l-impenn tal-Gvern huwa li jsaħħaħ din l-għajnuna. Għandhomx għalfejn jieħdu ġuramenti, kull ma jridu jagħmlu huwa dak li ddikjaraw fit-taxxa s-sena ta' qabel. L-informazzjoni dwar li maxijiet dana ikollhom il-Kummissjoni tat-Taxxa tinġabar u jkunu jista' japplikaw. Persuna li tikkwalifika għal dan il-benefiċċju għandha tiġbor applikazzjoni mill-Awtorità tad-Djar jew inkella tniżżel applikazzjoni mis-sit elettroniku tal-Awtorità tad-Djar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.